Ftit nies jistgħu jgħidu li ntlaqtu minn biċċa ajruplan u baqgħu ħajjin. Kevin Falzon huwa wieħed minnhom. 50 sena ilu ħareġ mill-iskola u ma' tfal oħra kien sejjer id-dar għal break. Rajna l-ajruplan hekk kbir fuqna jaqbad. Fil-pront rajnih jisplodi u kulħadd ġera f'direzzjoni apposta. Ħareġ ċertu wieħed illum nieqes Alfred Zarb, qabadni minn idi, ħajprova jiġbidni għal ġodaru, bum, untlaqat. Jgħiduli li kienet fanal, l-oġġett ħabad ġol-ħajt, ma ġiex dirett fuqi, ħabad ġol-ħajt u għamel toqba sinifikanti ġol-ħajt. U baqa ġej u faqali din il-parti jekk ta' rasi. Wara l-operazzjoni domt 3 ijiem f'koma, domt 39 ġurnata l-isptar, domt ħafna l-isptar. Ma kienx żgħira daqqaw. Ġew naħta l-ajruplan huwa qrib ħafna d-dar ta' Joe Bonavija fi triq is-Santwarju. Meta ġie l-kbir tal-Air Force jiċċekkja u qalli tiddikjara xi ħaġa tlu kull mandi mar id-dawl qalli importa qalli nitla' nara fuq tela kemm ta' sodda u Ramadonna tal-Grazzja li nar ma jiena dilettant tagħha u qalli bżalija qalli dik qalli salvatek għax kif ġara l-każ għax eżatt biċċa minnu tiddavja minn fuq il-bett tiegħi u tiġi fuq il-bett ta' ħdejja li jiġi ta' sijui, waqqatlu s-saqaf u ġiet fuq żewġ travi. Taħta kellu sodda żgħira ta' baby, imnalla kienet vojta. Fil-ħin tal-inċident, Mario Mikallef kien id-dar ta' ommu u mal-ħoss tal-esplużjoni ħareġ bil-ġri. Ftakar ukoll illi fuq in-naħa tiegħi tal-lemin rajt żewġ parachutes ħomor niżlin li kienu tal-pilot u l-co-pilot. Parti mid-demp illi waqgħet fil-bitħa tal-iskola li forsi edha żewġ blokki l-bot mid-dar kienet u fl-istess ħin meta ħarist min-naħa tiegħi kienet tidher anke parti mit-triq is-Santwarju filli qed nara l-bini normali, kollox normali f'daqqa waħda nar mola l-bini kollu, ġifieri mhux duħan mola l-bini, n-nar kien mola l-bini. Fil-Mużew tas-Santwarju ta' Ħażabbar hemm kollezzjoni ta' oġġetti minn din il-ġrajja, fosthom parti mill-cockpit tal-Valkien, armi li kienu fuq il-ġewnaħ tal-ajruplan, bieb persjana maħruq minn residenza fi triq is-Santwarju u kollezzjoni ta' ritratti.